Wasal iż-żmien li Għawdex ma tibqax tiddependi fuq il-Gozo channel biss, iżda bżonn tal-link permanenti bejn iż-żewg gżejjer. Bħalissa qed isir studju dwar il-proġett ta' Mina jew Pont bejn Malta u Għawdex sabiex titjib l-aċċessibilità ta' din il-gżira. Iżda qabel ma tittieħed deċiżjoni jrid isir referendum biex ikunu li jiddeċiedi jekk iridx li jkollu link permanenti bejn Malta u Għawdex. Feasibility study, però żgur illi qabel ma tittieħed xi deċiżjoni irridu morru għal referendum fost l-Għawċin biex naraw hekk l-Għawċin jridux din il-mina jew dan il-bridge. Meta il-Hamis fil-ghaxija kien qed jitkellem fis-seba' laqgħa ta' konsultazzjoni pubblika mal-Kabinett bit-tema Gvern Li Jisma, il-Ministru għal Għawdex Anton Refalo ħabbar ukoll li sal-aħħar ta' din is-sena il-Gvern se jwaqqaf uffiċċju għal Għawdex fi Brussell. Dan sabiex iħares l-interessi u drittijiet tal-Gżira Għawċija u anke l-kwistjoni tar-reġjonalità. Dan l-impenn diġà qed jiġi diskuss mad-Deputat Prim Ministru Louis Grech. Meta mistoqsi dwar dar tal-anzjani f'Għawdex il-Ministru Anton Refalo sar li bħalissa qed isiru pjanijiet biex biftehim mal-Knisja tinfetaħ l-ewwel dar tal-anzjani tal-Gvern f'Għawdex. Sas-sena d-dieħla jkollna dar ta' kwalità għall-anzjani. Li dar ta' kwalità illi toffri anki xogħol ġo Għawdex għall-Għawċin. Il-Ministru Refalo stqarr ukoll li huwa verament tal-mistħija li l-uniku park ta' rikreazzjoni f'Għawdex, dak tal-Qbajjar, spiċċa fi stat żdingat u anka perikolus. Dwar dan il-Ministru ħabbar li bħalissa hemm pjanijiet sabiex jinbena park għall-familja faċċata tal-grounds tal-futbol fir-Raba' Għawdex. Il-Ministru Anton Refalo ħabbar ukoll li fi ftit żmien ieħor se tinħareġ sejħa ta' interess sabiex il-kumpaniji interessati jitfgħu l-applikazzjonijiet tagħhom għal servizz veloċi bil-katamaran li se jibda jkun offrut bejn l-imġarr Għawdex u l-Belt Valletta. Mhux qed ikun esklus ukoll servizz bil-katamaran bejn Għawdex u Sqallija. Qal li se tinħareġ ukoll sejħa ta' interess sabiex jibda jitħaddem servizz bl-ajru bejn Għawdex u Malta. Dan għandu jibda jkun imħaddem b'servizz skedat u mhux biss għat-turisti. Fakkar ukoll il-proposta fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista dik tal-iżvilupp ta' jott marina f'Għawdex u oħra l-terminal ta' cruise liner passenger f'Għawdex.